Skit totali mill-PBS wara li l-ġimgħa il-ġurnal In-Nazzjon żvela kif il-Bord tal-Public Broadcasting Services (PBS) iltaqa' b'urġenza sabiex jiddiskuti l-possibilità li jingħata bailout mill-BOV dan sabiex tiġi indirizzata l-problema kbira fil-finanzi tax-xandir nazzjonali. Jirriżulta li l-Bord qabel li jikkunsidra strateġija ġdida bbażata fuq din il-bailout. Bis-sorsi tagħna jikkonfermaw li din it-talba tlaħħaq ammonti kbar mhux magħruf eżatt jekk effettivament ġiex ikkuntattjat il-BOV wara l-Board meeting u jekk il-PBS ressaq xi talba b'mod uffiċjali. Net News għandu informazzjoni li t-talba taf taqbes l-4 miljun euro għalkemm il-Bord iddiskuta ċifra li inizjalment kienet ferm akbar. Li jużguru li din l-aħbar ħolqot rabja sħiħa fil-kuruturi tax-xandir fejn diversi ħaddiema huma urtati għall-istat finanzjarju li tinsab fih il-kumpanija li tinkludi l-istazzjonijiet nazzjonali ta' TVM, l-istazzjonijiet tar-radju kif ukoll sit fuq l-internet. Dwar din l-istorja batna sensiena ta' domandi li chairperson Tonio Portuguese u l-kap eżekuttiv tal-PBS Charles Dalli staqsejna għaliex issejjaħ dan il-meeting urġenti u jekk ġiex diskussa l-qagħda finanzjarja. Fit-tweġiba xotta, is-segretarju tal-Bord Mark Vassallo qalilna li f'kull laqgħa tkun diskussa s-sitwazzjoni finanzjarja iżda ma tax dettalja domanda dwar kemm kien hemm żbilanċ fl-2019. Għall-laqgħa ta' din il-ġimgħa kien hemm preżenti diretturi li jpoġġu fuq il-Bord tal-PBS. Il-kwestjoni tal-pagi qed toħloq frustrazzjoni b'mod partikolari fost il-part-timers u l-preżentaturi li għandhom diversi ħlasijiet blura. Uħud mill-ħaddiema stqarrew magħna li basta jsir ħafna paroli fuq il-Partit Nazzjonalista imbagħad dawn tellaw djun tal-blieħ fil-PBS. B'ħafna jikkundannaw il-mod kif qed jimxi l-management mal-impjegati tax-xandir. Impjegati oħra rrimarkaw dwar il-fatt li l-PBS spiċċa post maħkum mill-influenzi politiċi ta' Kastilja tant li anke l-Prim Ministru stess qabel kien elett lider Laburista kien wieħed li se jagħmel il-manuvri tiegħu. Bħalissa fil-PBS hemm madwar 100 ħaddiem full-time.